Il-ħadd f'Malta ssuktaw it-taħdidiet favuri l-paċi fl-Ukrajna u li għalihom kienu preżenti 66 delegazzjoni ta' pajjiżi u organizzazzjonijiet internazzjonali minn madwar id-dinja. Din il-laqa għolja li bdiet titlaqa s-sibt ġiet indirizzata wkoll mill-Prim Ministru Roberta Bela u mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Burch li fiż-żewġ messaġġi rispettivi tagħhom tennew fuq il-paċi. F'Malta delegazzjonijiet esploraw dawn l-oqsma biex tinkiseb paċi komprensiva, ġusta u dejjima. Is-sigurtà nukleari u r-radjazzjoni, is-sigurtà tal-ikel, is-sigurtà tal-enerġija, il-ħelsien tal-priġunieri tal-gwerra u persuni deportati kollha u r-restawr tal-integrità territorjali tal-Ukrajna. Hawnhekk ġiet diskussa wkoll inizjattiva li jsir is-Summit tal-Paċi Globali bil-preżenza tal-kapijiet tal-pajjiżi dinjija. Intant il-President Ukren Volodymyr Zelensky faħar u ringrazzja lil Malta tal-li ospitat il-Ukraine Peace Formula. Filmat fuq il-medja soċjali il-President Ukren qal li f'pajjiżna qed jiġu diskussi 5 mill-10 punti tal-formula favur il-paċi fil-Lvant tal-Ewropa. Il-Gvern Malti kien rappreżentat mill-Kap tas-Segretarjat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, Glenn McAuliffe.